kien ftit ħin wara n-nofsija tal-erba war nofsinhar li fl-ewwel vot tagħhom għas-seduta plenarja ta' din il-ġimgħa il-maġġoranza tal-Ewroparlamentari proprju fil-Parlament Ewropew votaw favur il-nomina tal-Viċi Prim Ministru Malti Tonio Borċ għall-ħatra tiegħu bħala Kummissarju Ewropew ġdid f'isem pajjiżna. Biex b'hekk ġabu fit-tmiemu il-proċess li ħad diversi ġimgħat fejn il-Parlament Ewropew approva il-Kummissarju ġdid Ewropew għas-saħħa u l-protezzjoni tal-konsumatur. Sa l-aħħar moment il-vot kien għadu mhuwiex ċert dan kif dan kien vot segret u għal daqstant minkejja li diversi partiti fiħdan il-Parlament kienu ħabru minn qabel kif kienu ser jivvutaw, xejn ma kien għadu deċiż definitivament. Mit ja ham gestimmt 386 Abgeordnete. Mit nein. Mit nein haben gestimmt. Intant f'Malta One News ħall-ewwel kummenti ta' Tonio Borċ. Ftit ħin wara li l-Parlament Ewropew ikkonferma bħala kummissarju ġdid. Ta' soddisfazzjon kbir, l-ikbar soddisfazzjon naħseb li kont nominat miż-żewġ partiti politiċi. Ġifri kellek il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni illi sostnew il-kandidatura tiegħi minkejja wkoll li kien hemm xi problemi minn gruppi oħrajn politiċi baqgħu jsostnuni. U jiena nixtieq nirringrazzja imma b'mod partikolari lis-sitt membri parlamentari Ewropej. Stasejna wkoll lill-Viċi Prim Ministru ser tkun il-ħidma ewlenija tiegħu bħala Kummissarju Ewropew. La dubja xejn mid-direttiva tat-tabak, anzi r-reviżjoni għax fil-fatt diġà hemm direttiva tat-tabak li se tiġi riveduta, li jiena fl-ewwel ġurnata li nidħol fl-uffiċċju tiegħi se nibgħata għandak dak li jgħidulu s-servizz l-Inter-Services Consultation li jikkonsultaw il-Ministeri kollha fl-Unjoni Ewropea. U kif wett ukoll u għandi s-sostent tal-President Barroso f'dan il-qasam illi nillonċjawha bħala kulleġġ issa kollha ta' kummissarju f'jannar li ġej. Stasejna lil Tonio Borċ kif jinterpreta il-vot dwar in-nominazzjoni tiegħu. U naħseb illi allura meta ġiet għall-vot sigriet ħafna minn dawn il-membri kemm liberali kif ukoll soċjalisti għalkemm irid ngħid li s-soċjalisti tawfri vot, ma kellhomx ordni biex jivvotaw kontra bħal-liberali u l-ħodor, kien hemm min ivvota mal-popolari u mal-konservattivi biex favur il-nominati għaj.